Ejja nsegwu l-istruzzjonijiet ta' min qiegħed il-bogħod minn daru biex jieħu ħsiebna. Dan l-appell għamlitu Mart il-Prim Ministru Dr. Lidja Qabela illi fit-tieni messaġġ ta' kuraġġ tagħha rikonoxxiet il-fatt li hawn min id-dar mhuwiex post ta' paċi jew ta' serħan il-moħħ. Għalihom il-fatt li kostretti jibqgħu ġewwa huwa ta' dwejja kbar, ta' biża' u xi drabi ta' periklu. Inħeġġeġ lil min qiegħed f'dawn is-sitwazzjonijiet biex jieħu azzjoni u jirrapporta l-assa minnu fih, jew iżuru spiżjar jew tabib u jigwidawkom huma. Hija semmiet ukoll lil dawk l-anzjani jew persuni b'diżabilità li f'dan iż-żmien kiefer spiċċaw waħedhom. Serħu raskom li se nkomplu naraw li kull messaġġ ta' informazzjoni li nagħtu ikun dejjem aċċessibbli għal kull persuna. F'dak kollu li nagħmlu importanti li d-diversità tkun f'moħħna u nilħqu lil kulħadd b'mod indaqs. Ma naqas l-appell minn Dr. Lidja Qabela biex il-kol kemm aħna insegwu l-istruzzjonijiet tal-awtoritajiet u nibqgħu ġewwa. Naf li mhux faċli u iva jkun hemm momenti li nkunu se nċedu. Imma jew nagħmlu l-parti tagħna. Meta nagħmlu hekk, barra li nkunu qed nagħmlu l-ħajja aħjar għalina, nkunu qed nagħmlu aħjar għal dawk li bħalissa qegħdin il-bogħod minn djarhom biex jieħdu ħsiebna. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.